Il-Kummissarju għas-Saħħa fl-Uffiċċju tal-Ombudsman qed jappella lill-Ministeru għas-Saħħa biex minnu fih jisma' talbiet tal-membri tal-MUMN sabiex jaslu għal soluzzjoni li tirrispetta d-drittijiet u s-saħħa tal-professjonisti u l-pazjenti. Dan sar permezz ta' sqarrija li ħarġet ftit tal-ħin biss wara li l-MUMN sejħet konferenza tal-aħbarijiet quddiem Kastilja biex tispjega fid-dettall dak li l-infermiera u l-qwiebel ilhom ix-xhur u snin għaddejjin minnu. Bil-Gvern Laburista mhux talli mhux jisma' l-karba tagħhom tal-li qed jagħżel li jinjorhom. Il-Kummissarju għas-Saħħa qal li jirrikonoxxi d-dritt fundamentali tal-professjonisti tal-kura tas-saħħa, inkluż l-infermiera u l-qwiebel li jissieħbu f'azzjoni industrijali bħala mezz biex jesprimu l-ilmenti tagħhom u jfittxu riżoluzzjonijiet ġusti. Madankollu, innota kif in-nuqqas tal-Gvern li jasal f'konsultazzjoni mal-MUMN qed iwassal għal xkiel lejn is-saħħa tal-pazjenti Maltin. Il-Kummissarju fakkar li ż-żewġ partijiet biex jitlu fi dialogu miftuħ u kostruttiv biex isolvu l-kwistjonijiet involuti. L-istqarrija tfakkar kif il-ġid tal-individwi li jiddependi fuq is-sistema tal-kura tas-saħħa Maltija għall-kura u l-appoġġ meħtieġ għandu jitqies bħala priorità ewlenija tal-Gvern. Il-Kummissarju għas-Saħħa ħeġġeġ lill-Ministeru u lill-MUMN biex jikkollaboraw bejniethom u jaslu għal soluzzjoni f'din il-kwistjoni tant sensittiva.